F'seduta parlamentari l-ħamis wara nofsinhar kompli toħroġ biċ-ċar l-arroganza tad-deputat nazzjonalista Kerol Aquilina, inkluż b'attakki ripetuti kontra il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia. Dan hekk kif is-seduta fetħet bitliet rulings li ġew ippreżentati minn Dr. Farrugia. L-ewwel ruling sab li l-Aquilina ħati taksu ta' privileġġ wara li fis-seduta tal-25 ta' Frar li għadda, meta l-Prim Ministru kienet jagħmel stqarrija ministerjali dwar is-serqa ta' droga mill-barracks tas-soldati. Aquilina għam jakkużah li huwa sħab mal-kriminali. Hawnhekk il-Prim Ministru talab li Aquilina jirtira din l-akkuża serja u talab għal ruling f'dan ir-rigward. Bl-arroganza tipika tiegħu Aquilina l-ħamis mhux tali martirax dan iżda qam jaqra dikjarazzjoni miktuba fejn kompla jinsisti b'diskorsu simili għal dak tal-faxxa estremista fil-Partit Nazzjonalista. Għaldaqstant l-Speaker ma kellux alternattiva u sabu ħati ta' ksur ta' privileġġ. Grazzi. Mela, fin-nuqqas ta' dan, is-sedja qed issib li notifika Aquilina prima faċi ħati ta' ksur privileġġ u tirreferi l-każ il-Kumitat Parlamentari Privileġġ. Ir-ruling huwa deċiż. Sa dan it-tant wara l-fl-istess seduta tal-ġimgħa l-oħra l-istess Kerol Aquilina qam jgħajjar lill-Speaker Angelo Farrugia u l-Wip tal-Gvern jew Mikakija talbet għal ruling għal dan id-disprezz. Il-ħamis id-deputat estremist nazzjonalista baqa' jinsisti fl-attakki tiegħu. F'dan it-tieni ruling Dr. Farrugia kwota l-kliem disprezzjattiv li ntqal minn Aquilina fil-konfront tiegħu u li ratu semmetu Malta kollha fosthom niddubita kemm taħseb int u staqsa lid-deputat tal-Oppożizzjoni jekk hux biħsiebu jirtira dan il-kliem. Waqt li kellu kull ċans biex jiskuża ruħu mal-Speaker Aquilina minflok għażel li jkompli sfida li tmexxija tal-ogħla istituzzjoni biżjed arroganza kif juri dan il-filmat. Grazzi. Mela, grazzi. Nafu l-kox naħsbu dwar. Neġa' nsaqsi Novi Aquilina biex fiċ-ċirkostanzi forsi anke dakinhar il-mod kif qara hekk ħadd irtira dal-kliem fil-konfront tiegħi dak il-kliem li qed naħseb niddubita jekk inti x'taħseb nsaqsih fiċ-ċirkostanzi. Bandi l-ebda diffikultà nagħmel hekk wara kollox kulħadd jaf il-verità dwar is-sedja. Nifhem li qed tirtira. Le, hoppa ċe, hekk jogħġobkom, jien nsaqsi Novi Aquilina. Għax ħan nisimgħek sew, ġifieri. Ma nifhmux bil-Malti. Le. M'għandi l-ebda diffikultà. Le, hoppa ċe, ma rridx diskussjoni. Fil-konfronti. Fistqarrija brabta ma' dan il-Partit Laburista nota mill-ġdid u ikkundanna l-arroganza u l-ksuħat fil-konfront tal-Speaker Angelo Farrugia mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-Partit Laburista qal li l-atteġġjament arroganti ta' Kerol Aquilina jikkonferma dak li l-poplu ilu jgħid dwar din il-klikka ta' deputati nazzjonalisti li ħakmu lill-Partit Nazzjonalista u li jmexxu lil Bernard Grech minn imnieħru, arroganti, isteriċi, estremisti u b'sens qawwi ta' entitlement. It-tielet u l-aħħar ruling tratta l-ment imqajjem minn Adrian Delija fis-seduta tal-25 ta' Frar fejn il-Prim Ministru Roberta Bela fakkar kif waqt il-pandemija nies mitħla tal-Partit Nazzjonalista fosthom l-Aqda Repubblika u Jason Azzopardi fetħu kwerela biex jixtħu lilu lill-Ministru Byron Camilleri u numru ta' soldati l-ħabs. Delija li dakinhar kien il-kap tal-Oppożizzjoni qam jgħid li dan mhux veru. Madankollu l-Speaker ikkwota numru ta' istanzi li propju jikkonfermaw li Delija kien jaqbel ma' dik l-istess investigazzjoni. Jirriżulta ċar li Novi Delija kien qed jaqbel issir l-investigazzjoni u allura kien qed jaqbel ma' dak li ġie rapportat mill-istess Jason Azzopardi u l-NGO Repubblika. Huwa ċar li kien qed jappoġġja l-investigazzjoni kif intavolata mill-istess Jason Azzopardi. Il-Novi Delija għalkemm huwa personalment ma talab xejn li tinfetaħ inkjesta minn naħa tiegħu, però kien qed jissapportja l-istess inkjesta endorsjaw u allura biex ngħidu hekk kien qed jagħmilha tiegħu l-istess għal fatt tal-findings li stati jkun hemm fl-inkjesta. Għaldaqstant l-Speaker ma laqax it-talba.